Il-President ta' Malta George Vella tkellem dwar l-immigrazzjoni u l-kriżi tar-refuġjati fil-Mediterran u l-importanza tal-prinċipju tas-solidarjetà fost il-pajjiżi mill-quta bħal Greċja, l-Italja u Malta biex ma jitħallewx ifendu għal rashom. Fil-laqgħa tal-Areolos f'Ateni l-Greċja, il-President Vella sostna li l-pajjiżi li jinsabu fil-frontiera ma jistgħux jibqgħu jitħallew waħedhom isolvu kull każ individwalment. Dan anke fid-dawl tal-kriżi li qed tiżviluppa fit-Turkija li qed teħdet li tiftaħ il-frontieri tagħha bil-possibilità li iktar minn 3 miljun ruħ jaqsmu lejn l-Ewropa. Kien hemm appell biex kemm jista' jkun l-immigranti ma jintużax bħala għodda ta' teddid fil-politika, imma jiġu konsiderati bħala nies kif fil-fattum. Il-President Grek Prokopos Pavlopoulos iddeskriva l-irwol ta' Malta fil-kwistjoni tal-immigrazzjoni bħala eżemplari, filwaqt li diversi presidenti oħra rriferew għad-dikjarazzjoni ta' Malta dwar l-immigrazzjoni bħala l-ewwel pass fid-direzzjoni tajba. Fl-ewwel laqgħa tal-Areolos minn mindu nħatar President, Dr. Vella nfassizza l-valuri tal-Unjoni Ewropea, mod partikolari t-tolleranza, l-ugwaljanza u drittijiet fundamentali li dawn għandhom jibqgħu il-bażi tal-ħidma tal-Kummissjoni Ewropea. Dan intqal ukoll fil-kuntest ta' żmien kruċjali li se tgħaddi minnu l-Unjoni minħabba Brexit. Il-Presidenti mhux eżekuttivi ta' 13 membru stat tal-Unjoni Ewropea iffukaw ukoll fuq l-isfidi ekonomiċi u l-immigrazzjoni u s-sigurtà fl-Unjoni Ewropea waqt il-15 laqgħa tal-Areolos. Fit-tmiem il-laqgħa, il-Presidenti qablu fuq id-Dikjarazzjoni ta' Ateni li fiha qalu li l-Ewropa teħtieġ tkompli bid-dibattitu politiku fil-futur bilan li tixpruna iktar opinjonijiet diversi u idejat innovattivi. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.